Dan huwa gwida l-użu tal-VT Keys 2 Large Print Keyboard b'LED. Keyboard iddisinjata apposta biex tappoġġja nies bi problemi ta' vista jew b'diżabilità viżiva. X'hemm inkluż f'din il-keyboard? Il-keyboard stess, buttuni kbar u witri qawwija. Dawl LED flessibbli li jixel l-isfel u jiġi konness mill-USB. Il-VT Keys 2 għandha tqassim normali QWERTY, bitri kbar u b'kuntrast għoli, aktar minn 4 darbiet ikbar minn dawk ta' keyboards normali. Fuq issib ukoll buttuni ta' funzjoni mill-F1 sal-F12 fin-naħa ta' fuq. Din il-keyboard hija adattata għal screen reader bi-numeric keypad sħiħa fin-naħa tal-lemin li tista' tintuża għal shortcuts meta in-numlock ikun mitfi. Hemm 4 shortcut keys il fuq minn number pad, għall-aċċess rapidu, għall-volum jew dokumenti. Għalkemm f'dan il-filmat qed nuru l-verżjoni b'littri suwed fuq buttuni sofor, ideali għal kontrast qawwi, hemm ukoll verżjonijiet oħra biex jikkomodaw preferenzi jew bżonnijiet differenti. Bħal pereżempju, it-tri bojot fuq buttuni suwed. It-tri suwed fuq buttuni bojot. It-tri suwed fuq buttuni sofor, bħal din li qed nuru hawn. Kif tikkonnettja keyboard mal-kompjuter tiegħek. U il-plug USB li hemm fit-tarf tal-kejbil tal-keyboard u daħlu f'USB port fil-kompjuter jew laptop tiegħek. Għandek tisma' ħoss jew tħoss vibrazzjoni biex tikkonferma li l-keyboard ġiet konnessa. Kif tuża id-dawl LED? Daħħal id-dawl LED flessibbli fil-USB port li hemm fuq in-naħa ta' fuq fit-tarf tal-keyboard. Għawweġ on id-dawl biex iddawwal direttament fuq il-keyboard. Biex tixel id-dawl, miss iż-żona sensittiva li hemm fuq netta d-dawl. Biex taġġusta d-dawl, tista' tmiss darba oħra biex id-dawl jgħaddi minn żewġ livelli ta' intensità. Biex titfi d-dawl, missa darba oħra sakemm tintefa'. Tista' wkoll tneħħi d-dawl jekk ma jkollokx bżonnu. Il-keyboard tibqa' taħdem bla problemi. Dan hu kollox li għandek bżonn biex tibda tuża l-VT Keys 2 Large Print Keyboard. Faċli biex tinstalla, sempliċi biex tuża u ddisinjata l-aċċessibilità, kemm jekk qed tikteb dokumenti, emails jew qed tibbrowżja fuq l-internet. Vita, servizzi għal ħadd ħliefek.